Helsin huwa dokumentarju storiku li wansej xandar fjum il-Helsin wara l-bulettin tal-aħbarijiet. Fi ftit aktar minn 100 minuta dan id-dokumentarju jagħti stampa wiesa tal-kisba kostituzzjonali tal-Helsin. Permezz ta' filmati ta' Sean Kuċċardi u mill-arkivi sar muntaġġ eċċellenti minn Jonathan Gallia. Fix-xogħol li sar f'Malta u anke f'Londra, il-ġurnalist Edward Montebello li kiteb dan id-dokumentarju jispjega kif hemm interpretazzjoni storika fis-sens wiesa tal-Helsin. Prinċipju kardinali fl-istorja huwa li tħares kemm jista' jkun lejn il-faċċati kollha tal-istorja u dan id-dokumentarju jagħmel dan propju fejn anka fimna il-kuntest tan-negozjati b'sin li kien hemm bejn il-Perit Domintov f'isem il-Gvern Malti u anke bejn il-Lord Carrington li kien is-Segretarju għad-Diviża tar-Renju Unit li kienet jinnegozja f'isem anka il-Gvern Ingliż biex imbagħad nifhmu fis-sens wiesa il-Helsin u meta l-Ingliżi telqu minn Malta wara preżenza ta' militari ta' kważi 180 sena. Helsin sar wara riċerka fejn ġew marbla numru ta' dokumenti anke tal-Kabinett Ingliż li nnegozja l-ftehim ta' diviża mal-Gvern tal-Perit Mintov. Fih hemm kontributu wkoll ta' diversi akkademiċi fosthom professur tal-istorja minn Università rinomata f'Londra kif ukoll il-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat li għaddi ħsieb interessanti dwar il-Helsin. Intant apparti din il-produzzjoni esklusiva li tibqa' ixxar attivitajiet mill-Partit Laburista biex jitfakkar jum il-Helsin jingħalaq b'ħarġa speċjali tal-Gazzetta Kulħadd. Il-Gazzetta se jkollha suppliment speċjali b'numru ta' intervisti u għal dan il-ħadd biss tinbih €2. Il-Partit Laburista jfakkar ukoll li jonqos ftit għexieren ta' skulturi li l-partit ikkummissjona għal dan l-avveniment storiku. Il-Partit Laburista qed jieħu l-ordnijiet għal dawk interessati li jiksbu din l-iskultura mill-isbaħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.